Daħal fażi importanti l-proġett ta' St. Michael Hospice f'Santa Venera billi s-servizzi tad-Day Therapy Unit u tat-tamir li jingħata lill-pazjenti ġew trasferiti mill-post fejn Hospice Malta kien ilha snin topera f'Ħalbalzan għal dan il-kumpless attrezzat apposta l-ħidmieta. Il-kap eżekuttiv ta' Hospice Malta Kenneth Delija qal li l-ħaddiema u l-volontira tal-Hospice kien ilhom jistennew u jippreparaw għal dan il-mument. Day Therapy Unit kien wieħed minnhom fejn il-pazjenti jiġu matul il-ġurnata u fejn qabel Balzan konna kamra waħda biss. Issa għandna wing sħiħa, għandna kamra l kull professjoni biex is-servizzi f'kontet ngħid għal pazjenti li għandhom bżonn joħroġ kemm jista' jkun b'mod aħjar. L-għan tal-hospice jibqa' dejjem li l-pazjent jitrattaħ kemm jista' jkun fil-komunità u fid-dar tiegħu. Komplejajt li fid-Day Therapy Unit ta' St. Michael Hospice, il-pazjenti jistgħu jużaw kliniċi tal-fizjoterapija, gym, terapija permezz tal-annimali u terapija permezz tal-mużika. Għalli fi gruppi ta' pazjenti li jkunu għaddejjin minn diffikultajiet simili joħroġ ċar lan soċjali u wkoll dak mediku. Kenneth Delija spjega li l-hospice għandha sistema li biha f'24 siegħa li tkun daħlet talba l-għajnuna, il-pazjent jingħata t-tamir meħtieġ kollox bla ħlas bħas-servizzi kollha offruti mill-hospice. Is-sena l-oħra biżna diġà l-1500 pazjent fis-sena li jiġu referuti għalina biex nagħtu forsi idea ta' numri iktar ċari matul ix-xahar. Kull xahar ikonna da xar kien rekord il-ħakna il-bizna l-95 pazjent, qed ngħidu bejn 80 u 95 għax iċ-ċifra sfortunatament tibqa' tiżdied. U dak hu proprju l-għan tal-hospice biex l-diffikultajiet qegħdin hemm, allura il-hospice jipprova jgħin kemm jista' jkun bl-iktar mod malajr. Il-pass li jmiss fil-proġett ta' St. Michael Hospice jinvolvi l-ftuħ tal-parti inpatient. Din se jkun fiha 16 kamra minn fejn il-pazjenti jingħataw kura paljattiva. Il-kmamar se jkunu mamra b'sodot apposta li jippermettu li l-pazjenti jinħarġu bihom fil-ġnien tal-kumpless. St. Michael Hospice se jkun sewa 12 miljun euro nofs u għalih ingħatata għajnuna mill-Gvern u minn fondi Ewropej. Il-proprjetà f'Santa Venera hi tal-Knisja li tagħta lill-Hospice Malta biex tattrezza fl-ewwel kumpless tax-xorta li se joffri kura paljattiva komprensiva. Hospice Malta tibqa' tiddependi fuq il-ġenerożità tal-Maltin biex issostni s-servizzi tagħha.